Il-Ministru tas-Saħħa ġewwa Tiennabela inawgura xogħol ta' modernizzar fiċ-ċentru tas-saħħa tar-Rabat, xogħol mill-qiegħ li sewa 3/4 miljun euro. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kap eżekuttiv tal-kura primarja, l-Inġinier Karl Farrugia, spjega li l-klinika fetħet din il-ġimgħa u mistennija sservi aktar minn 50,000 pazjent. Qal li ċ-ċentru tas-saħħa tar-Rabat ġimgħa mmar b'sistemi ġodda tal-aħħar teknoloġija u introduċa 3 servizzi ġodda, dak tal-fiżjoterapija, tal-screening tal-għajnejn u l-Well Baby Clinic. Tiegħu il-Ministru Abela saħaq dwar l-importanza tal-investiment fil-kura primarja għax qal li flimkien mal-screening twassal biex is-soċjetà tkun b'saħħitha u reżiljenti. Fisser dan iċ-ċentru tas-saħħa bħala mod ta' kif il-Gvern jasal fil-komunitajiet. Jiena nemmen li l-Gvern għandu viżjoni ċara, aħna rridu nkomplu nżidu s-servizzi fil-komunitajiet anke permezz ta' ċerti ċentri li jkunu jistgħu joffru is-servizzi 24/7. Ma tifjam news il-Principal General Practitioner tal-klinika Dr. Monika Dalli innotat li fost is-servizzi offruti fiċ-ċentru tas-saħħa tar-Rabat qed jissoktaw issa f'ambjent aktar modern, dak ta' tabib tal-familja, tal-patoloġija tal-lingwa tad-diskors u dak ta' djetista. Permezz ta' dan li modernizzar it-teħid tal-pazjenti jimprovja, il-żona klinika hija iktar moderna, għandna equipment modern u t-tobba tagħna kif ukoll il-pazjenti stess li jiġu mill-Rabat u mill-erjas tal-madwar ikunu jistgħu jinqdew aħjar. Iċ-ċentru tas-saħħa tar-Rabat u fost 10 kliniċi tax-xorta tiegħu fil-Gżejjer Maltin, 9 f'Malta u waħda Għawdex.